Matul din is-sena skolastika, medja ta' 950 student kuljum kienu qed jaslu l-iskola siegħa kmieni u jibbenefikaw mill-Breakfast Club. Tfal fi skejjel Primarji tal-Gvern ingħataw kolazzjoni nutritiv b'xejn qabel bdew il-lezzjonijiet. Il-programm beta jopera fl-iskejjel statali fil-livell Primarju f'April. Ġenituri li jaħdmu setgħu waslu lil uliedhom fl-iskejjel fis-seba' ta' filgħodu. Interessanti iżda l-għażla tal-kolazzjon. Tkellmet dwar Rita Bonnet, il-koordinatur tal-Breakfast Club fl-iskola Primarja ta' Ħal-Luqa. Aħna m'għandhomx kollox lit-tfal, imma rrid ikun healthy breakfast. Dana jinkludi cereals, yogurt u frott. Anke cereals u yogurts, mhux kollox intuhom, irrid ikun dak li hemm fil-help document. Is-servizz li ra reġistrazzjoni ta' kważi 2500 student ta' serħan il-moħ lill-ġenituri, kif xedet Marija Daniela Karwana. Jina fil-ħodu nidħol xogħol kmini, allura kont inġibaw hekk, kieku ma kienawx din l-iskema ma nkunx nista' nibda xogħol kmini, kelli dejjem rasi mistrieħa li t-tifla qiegħda f'ambjent nadif, ma' nies li jafu jieħdu ħsiebha u tieħu wkoll breakfast nutrittiv kif suppost. Ibbenefikaw ukoll l-għalliema. L-għalliema benefikajna li x'min jieħu sehem fil-Breakfast Club kollu xi ħaġa ekstra fix-xahar bħala income mal-paga u għadin nidħlu darbtej u tliet darbiet fil-ġimgħa iżjed extra hours xogħol. Il-kolazzjon mhuwiex l-unika servizz li jingħata f'din is-siegħa u nofs. Jiddependi iż-żmien tas-sena, jekk ikun temp tajjeb joħorġu wara jieħdu breakfast, joħorġu jagħmlu l-eżerċizzju barra fil-bitħa, jew kellha jilagħbu bl-indoor games.